Fil-Palazz ta' Sant'Anton, Bernard Grech ħal ġurament ta' kap tal-Oppożizzjoni wara li fil-jum ta' tlieta huwa sar membru parlamentari u ħassiġġu ta' Ivan Bartolo. Wara l-ġurament moti mill-President ta' Malta George Vella, Bernard Grech kien affaċċjat mill-mistoqsijiet tal-ġurnalisti li kienu barra il-Palazz. Madankollu huwa oġbu jwieġeb mistoqsija mill-kmamar tal-aħbarijiet kollha ħlif dik tal-ġurnalist ta' One News. Dan hekk kif sa mill-bidu Bernard Grech evita l-mistoqsija tal-ġurnalist ta' One News u saħansitra baqa' jdur fuq ġurnalisti oħrajn meta l-ġurnalist ta' dan l-istazzjon kien diġà għamel il-mistoqsija. Dan hekk kif prova jsaqsih dwar jekk jikkundannax lid-deputat Jason Azzopardi wara li l-eks kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija ripetutament qal li Azzopardi qiegħed jikdeb. Dr. Grech, tikkundanna lil Jason Azzopardi li sadalodu l-Adrian Delija għalli kien qed jikdeb? Dr. Grech, tikkundanna Kif jiġdu l-filmati, Bernard Grech baqa' jevita lill-ġurnalist tant li kif kienet fadal l-ġurnalist ta' One News biss biex jagħmel il-mistoqsija tiegħu huwa rringrazzja lill-ġurnalisti l-oħra u lebbet lem. Dr. Grech. Għamilt lek il-mistoqsija 3 darbit u njorajtni kemm il-darba. Tista' twieġeb il-mistoqsija tagħna jekk jogħġbok? Intant li l-ġurnalisti l-oħra fid-dawl tal-att ta' riżenji li sofra l-Partit Nazzjonalista wara li laħaq u kap tal-partit u qal li mindu daħalu fit-tmexxija kien hemm 100 tesserat. Nagħti anka il-messaġġ pożittiv li kien hemm il-fuq minn 100 tessera ġdida mill-ħadd sal-lum. Waqt it-tweġiba li tal il-ġurnalista tal-medja tiegħu u wastqar li bil-ħidma tiegħu bħala kap tal-Oppożizzjoni irrid li jsir gburi li hu Malti. Iva nerġgħu nkunu kollha gburin li aħna Malti. Fil-jiem li għaddew ħarġet dikjarazzjoni ta' Bernard Grech jisħaq li jistħi jgħid li huwa Malti u għalhekk meta jsifer jgħid li huwa Grek. Sirt inkun msifer u peress li jiena kun jomi Grek meta jsaqsuni minn fejn ngħidilhom jiena mill-Greċja. Allura faċli nitwemmen, tajjeb, mhix ċajta veru hekk nagħmel għax nistħi ngħidilhom li jien Malti.